Qed joħorġu minn kullum kien id-dikjarazzjonijiet dwar x'għamel ħażin il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar 4 snin u fost dawk li kitbu l-ħsibijiet tagħhom hemm l-eks Ministru Tonio Fenech. F'dimul ta' Independent Fenech tkellem dwar il-valuri li fi kliemu tilef fil-Partit Nazzjonalista. L-artiklu semmih What does the Nationalist Party stand for? Staqsa għaliex kien jagħtem il-Partit Nazzjonalista u fl-ewwel paragrafu wieġeb li l-uniku risposta li jista' jgħid hi ma nafx. F'referenza ċara għal Salvu Malija, Tonio Fenech kiteb li għall-Partit kien iktar importanti li jkollu kandidat li jgħid li ma jemmef xejn u jġib 115 il-vot milli jkollu kandidat li fl-elezzjoni ta' qabel ġab iktar minn 8,000 vot. Kien Tonio Fenech innifsu li fl-2013 kiseb iktar minn 8,000 vot hawn irrefera lejn kif it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tilfet il-konfidenza li tirbaħ l-elezzjoni fuq il-valuri tal-Partit Nazzjonalista. Ma kellix il-paċenzja li tibni minflok fiċċet rebħiet ta' malajr sostna Tonio Fenech fl-artiklu tiegħu għal il-Partit Nazzjonalista żamm l-arma, il-bandiera u l-innu biex ma jaljenax il-votant tradizzjonali, iżda mbagħad għamel deċiżjoni konxa biex jidher iktar liberali. Settur fejn skont Fenech qatt ma jista' jlaħħaq mal-Partit Laburista. Diffiċli not kemm nazzjonalisti esprimew l-uġieħ u l-konfużjoni li bħala parti ma konna din inħadnu l-ebda twemmin għal Fenech. Żied jgħid li hemm min jgħid il-Partit Nazzjonalista m'għadix id-dar tiegħu u li rruħ inbija tal-voti li ma nkisbux xorta waħda. Tonio Fenech appella lill-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista biex jagħtu lura l-pajjiż lill-votanti tagħhom. Jien mhux se nibqa' membru ta' Partit Liberali, anke jekk jilbes ta' Partit Nazzjonalista, kiteb Fenech fejn kompla juri l-qasmiet tal-Partit Nazzjonalista.